Tul il-jum tal-ħamis saru l-aħħar irtokki fuq il-Pjazza Antoine de Paul f'Raħal ġdid sabiex il-ġimgħa 20 ta' Lulju tiġi inawgurata uffiċjalment mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-pjazza, wiesa 11,500 metru kwadru, se jkollha fiha 136 spazju fejn wieħed ipoġġi, mifruxa fuq 3 forum ta' bankijiet. Nwaħħlu l-aħħar ftit bankijiet, jitħawlu l-aħħar ftit siġar li hawnhekk u pjanti se nkunu qegħdin mal-ġurnata wkoll jitwaħħlu is-sajns tat-toroq tagħna u wkoll qegħdin nagħmlu l-ketzajs li t-toroq tagħna jiġu jixalu. F'dan il-proġett ingħatat attenzjoni partikolari lis-siġar li kien hemm qabel li fuq parir ta' ambjentalisti inqalgħu u twaħħlu madwar il-parkeġġ taċ-ċimiterju. Fil-pjazza l-ġdida se jkun hemm il-fuq minn 50 siġra ta' 5 speċi differenti, flimkien ma' pjanti żgħar. Bl-aħħar xogħol isir fl-isfond is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnings irrikonoxxa l-irwol bla preċedent tal-40 ħaddiem tul dawn l-aħħar xhur. Il-ħaddiema taw kontribut kbir fis-sħana, fix-xemx, fil-maltem, bil-lejl, binar biex jaħdmu. Jiena naħseb illi wieħed irid japprezza wkoll il-ħaddiem illi tant kien kruċjali biex wasalna biex fl-20 ta' Lulju nagħtu bidu għal ftuħ ta' din il-pjazza. Is-Segretarju Parlamentari nota b'sodisfazzjon li diġà hemm konkurrenza tajba għal dan il-proġett, kemm mill-pubbliku ġenerali kif ukoll mill-privat li qed jinvesti u jiftaħ il-ħwienet. Dan għaliex filwaqt li dan il-proġett se jsaħħaħ l-aspett ambjentali, mistenni tejjeb ukoll l-esperjenza tal-konsumatur li jażel li jmur jixtri minn dan iċ-ċentru kummerċjali. Verament f'dan il-pajjiż tagħna ngħidu dak li naraw barra qegħdin naraw f'pajjiżna wkoll. Jiena naħseb li bil-funtani, bil-bankijiet, bis-siġar, bl-open spaces, naħseb bil-mod anke tad-dwal kif saru fl-għaxija tuħu pjaċir tiġi f'dak id-dawl apposta. Naħseb jiena se nkunu qegħdin nagħtu sinjal ċar lin nies tan-naħa t'isfel u l-kumplament tal-poplu Malti u għawċi kollu. Ix-xogħol ma jiqafx hawn hekk kif mill-ġimgħa d-dieħla il-ħaddiema kollha li ħadmu fuq dan il-proġett se jimbarkaw fuq xogħol fi ġnien il-Mediterran li mifrux fuq 30 tomna ta' art mistenni jkompli jirriġġenera lin-naħa t'isfel ta' Malta.